Kif għandna l-Christmas tree tagħna, is-siġra tal-miliet tagħna aktar milli il-Christmas tree, għalkemm naħseb ħafna minn nies iktar referu għaliha bħala l-Christmas tree, le? Qed noqgħod daqshekk attent bil-lingwaġġ għaliex miegħi għandi wkoll lil Thomas Patch mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, inti x'issejħilha? Siġra tal-miliet hu. L-iktar? Le, naqbel miegħek illi hija isbaħ, ma naħseb il-maġġoranza tan-nies Christmas tree. Mifruxa u tintuża. Qabel ma nibdew fuq il-deċiżjonijiet tal-kliem bl-Ingliż fil-Malti, Alistair, taġġornana ftit? Għax qed nara ħafna kambjament. Jiena bqajt għaddej, preparajt is-soltu anke fil-programmi ta' qabel tkellimna dwar fit-tippa ta' siġra ġili poġġejna min jagħmel stilla, min jagħmel ċoff, min jagħmel designs differenti. Eżatt. Li għamil differenti din id-darba fejn għamilt ċoff li qed naraw bħalissa fuq l-iskrin fejn użajt il-deb solidu u xibka fuq netta minna dak il-materjal brocade u mbagħad li qed naraw bħalissa fuq l-iskrin għamilt is-satin gold tad-deb u poġġejt dik ir-ribbon tar-Ross silk embroidered u fi anka xi fosos fuqha. Ġifieri poġġejt tliet tiċfuf differenti, f'pożizzjoni differenti u r-ribbon complete niżel biha fis-siġra stess. U bdejt impoġġi anka il-bobbins fis-siġra. Illi ftit allura nistgħu ngħidu li kważi lesta. Jew viċin. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor nkunu nafu aħjar il-mod komplut illi se tieħu il-bixra tagħha is-siġra tagħna. Thomas, kif inti qabel xejn? Tajbin ta' Bdejt tidħolek fl-ispirtu tal-miliet? Hawnhekk iktar tidħol. Hawnhekk biex xira. Il-deċiżjonijiet tal-kliem bl-Ingliż fil-Malti. Din hija saga illi ma tispiċċa qatt. Jiena fl-ewwel wieħed kemm il-darba anke jitqajjem xi dibattitu fuqha. U nemmen illi għall-aħħar tispiċċa għax nemmen li jispiċċaw koll il-Malti. Ma nafx taħseb inti. Eżattament, prosit. Ma tispiċċa qatt propju għax il-lingwa hija ħajja u l-kliem dejjem dieħel. Dejjem ħadd iltaqa' ma' kliem ġdid. Ħafna drabi illum il-ġurnata noħdoh mill-Ingliż u xekk. U allura is-saga jekk sejħulha hekk ta' kif se niktbu dan il-kliem ħatibqa' kurrenti, ħatibqa' dejjem attwali. U bir-raġuni għaliex sissa Jean Claude, ir-regola li konna qed timxu fuqha għal mod ta' kif se nikbu dan il-kliem kienet regola ta' 34 sena ilu, 1984. U din ir-regola prattikament kienet tgħid fi ftit kliem tiegħi sewwa ħalli nispjegaw lit-telespettaturi. Kienet tgħid li kelma jekk għandek bżonna ħatintegra fil-Malti billi tiktibha la Maltija, ħatiktibha kif tinħass. Ġifieri ngħidu aħna jekk għandna bżonn fridge. Ekku. Eżattament. Jekk għandna bżonn computer. Ekku. K-O-M-P-J-U-T-R. Eżattament. Issa dak iż-żmien computer ma kienx jeżisti. Ekku. U propju ġejt għaliha inti stess. 84 bir-raġun dik ir-regola kienet valida għal dak iż-żmien. Minn dak iż-żmien l-hawn 34 sena wara 2019 dal-waqt. Il-Malti kompla jiżviluppa, kompla jieħu ħafna aktar kliem mill-Ingliż u aktar kunċetti u kliem kompost u kliem twil illi jekk se nikdbuh kif jinħass ħajdarras lin-nies b'kull raġun. U allura l-Kunsill tal-Malti kemm ilu mwaqqaf mill-2005 f'dal-aħħar snin ra li din biċċa problema irridu nsolvuha. U rridu nsolvuha billi naġġornaw ir-regola li konna qed insegwu. Kull liġi hekk, is-soċjetà tibqa' tevolvi, il-lingwa tibqa' tiżviluppa u allura trid temenda tittaġġorna ir-regola li jkollok. U propju f'dawn l-aħħar madwar 10 snin, il-Kunsill tal-Malti kien qed jiltaqa' ma' nies minn setturi differenti, għalliema, tradutturi, ġenituri wkoll, anke għamilna stħarriġiet fl-iskejjel ma' tfal ta' kull età, ċandara u ġurnalisti, daw kollha li jużaw il-Malti f'xogħolhom. U smajnihom, rajna x'għandhom xi jgħidu, xi jaħsbu fuq din il-ħaġa. Barra minn hekk ukoll għamilna żewġ seminars pubbliċi illi fihom seta' anke jagħti sem tiegħu il-pubbliku ġenerali. U wasalna għal deċiżjonijiet tnejn illi propju dil-ġimgħa stess ħajkunu uffiċjali, tajjeb ngħidu li se jkunu uffiċjali ma mhumiex se jidħlu fis-seħħa issa. Għaliex iddeċidejna bħala Kunsill li nagħtu moratorju ta' 5 snin, ġifieri hemm perjodu temporanju. Nispjegawha ftit din għaliex ħafna nies li ikolli ġieli ċertu kritika wkoll. Sa jiena nipprova
Ġifieri qabel xejn dejjem għamilta ċara li indum nippreżenta sakemm il-vokabularju tiegħi jibqa' ġġornat. Ġifieri jiena il-moment li nibda nħossni niexef mill-vokabularju nieqaf nagħmel dan ix-xogħol. Inti f'dak każ taħdid, aħna hawnhekk qed nitkellmu fuq kidba. Issa, meta qed nitkellmu imma ekku fil-każ tiegħu taħdid, però kif taf wieħed jitħadded u anke jekk għandek u anke il-persuni in ġenerali. Ħafna ssib min jgħidli għax inti vera toqgħod attent. Jien tiġina ħafna drabi naturali. Imma ħen għamel l-impenn tiegħi biex nitkellem bil-Malti. Jalla tkun bundel għal ħafna xandar oħrajn u mistednin bħali li jispiċċaw bil-qeda hawnhekk ikunu ftit iktar konxji li qegħdin fuq it-televiżjoni u għandna wkoll l-obbligu minnaħa tagħna aktar milli kieku qegħdin nitkellmu ix-xagħti jew inkella il-pjazza. Biss ħafna huma dawk illi anka tasalli ċertu kritika. Fis-sens illi iwa dal-Malti dejjem ħajqot jinbidel, iwa aħna ma noqogħdux inbidlu daqstant l-Ingliż, per eżempju. Riċentament kelli il-xaħat illi kitibli u għalli imma jekk it-tfal tiegħi qed jitkellmu b'dan il-mod u jiena qed nitkellem ukoll b'mod ieħor. Għaliex jiena l-Malti li studjajtu differenti milli huwa llum. Aħna kif ħanitwaħdu fl-imkien, għax iktar ħanitħawdu milli ħanitwaħdu. Importanti li dak li jkun jibqa' ġurnat u xogħol il-Kunsill ukoll f'dawn il-5 snin li qed insemmu ta' moratorju huwa illi jikkomunika dawn id-deċiżjonijiet hemm barra man-nies ħalli n-nies tifhem x'inhu l-ħsieb warahom. U nistgħu nuru jekk nitlob daqsxejn id-Direttur jekk jogħġbu tabella illi tfisser fil-qosor ħafna, b'mod ġenerali ħafna. Dawn id-deċiżjonijiet qed jgħidu. L-ewwel ħaġa taqsima qal parti l-blu li qed tidher bħalissa qed tispjega żewġ prinċipji kardinali biex ngħidu hekk. Mela, qabel xejn, kelma mill-Ingliż se nuża jekk verament għandi bżonna. Jiġifieri jekk jiena minflok ticket diġà għandi biljett jew minflok ċitazzjoni. Bisejwa minflok ticket għandi ċitazzjoni għax tintuża f'żewġ kuntesti. Għandi nuża il-kliem bil-Malti li jien diġà għandi. U dak huwa prinċipju bażiku ta' dawn id-deċiżjonijiet ngħid nitilqu minn hemm. It-tieni ħaġa, jekk imbagħad neħtieġa tassew, ġifieri it-tieni kaxxa l-blu, jekk imbagħad tassew neħtieġa l-kelma. Pereżempju għandi taħdid, diskors u chatting. Dawn huma kuntesti differenti. Sewa chatting ħanużah fil-kuntest diġitali fuq l-internet, taħdid għaddejjem bħalissa taħdita. Jekk għandi nagħmlu mod infaddal u nissejvja. Infaddal il-flus nissejvja xi ħaġa dokument fuq l-internet. Mela allura noqogħdu attenti li qabel ma nqaċtu kelma mill-Ingliż fil-Malti, naraw ftit jekk għandix bżonna f'ċerti kuntesti. Jiġifieri wieħed ikun qed jagħmel żball meta jgħid taf kemm issejvjajt flusu. Dak huwa żball. Ekku, bla dubju. Nista' nuża l-kelma taf kemm faddalt. Mhux hekk għandek tfaddal u allura ma noqtlux kliem milli aħna diġà għandna, imma jekk hemm kunċetti ġodda li deħlin fil-lingwa u li għandna bżonn nispjegawhom aħna u nitkellmu bil-Malti. Jiġifieri jekk aħna pereżempju dan il-filmat illi dawn l-slides illi għandna, dawn l-istampi li għandna, jekk wieħed jgħid qed dawna qed infaddalhom ta' wieħed jibdej ta' x'inhu jagħmel. Jaħsbu qed jgħandu xi kollezzjoni ta' importanti li ma nkunux redikoli wkoll. Ġifieri rridu nkunu realistiċi u jekk hemm kuntesti li jitolbu kliem mill-Ingliż li jintuża kliem mill-Ingliż għaliex le la m'għandniex kliem ieħor minfloku nużawh. Issa mbagħad id-deċiżjonijiet jgħaddu għat-tieni biċċa. Tieni parti tat-tabella il-parti l-ħamra illi qed titkellem fuq mela jekk għandi bżonn il-kelma mill-Ingliż issa, kif se niktibha? U hemm 3 stadji li wieħed jista' jżomm f'moħħu jista' jgħaddi minnhom. Qabel xejn. Sissa u min jgħidlek tittamel il-virgoletti jew il-korsiv ekku, tagħmelhom fl-inverted commas jew italics. Ħanitkellmu fuq dik dalwaqt. Mela l-ewwel ħaġa, inħalliha miktuba bl-Ingliż jekk kelma komposta. X'jiġifieri kelma komposta? Ġifieri kelma magħmula minn kliem minn diversi kelmiet. Mela jekk jien għandi roundabout, windscreen, fire extinguisher, dak il-kliem id-deċiżjonijiet qed jgħiduli ħallih miktub bl-Ingliż, iva, tiktbux la Maltija. Ir-raġuni hija naħseb jiena ovvja loġika illi dan huwa l-aktar kliem li jdarras. L-aktar kliem li aħna mitħla tiegħu diġà minn fuq l-internet. Anke ġieli qabel kunċett jidħol
f'pajjiżna stess. Nara fuq l-internet jien naf tablet u tibda titkellem fuqha qabel ma tkun bdejt tixtriha. U allura dak il-kliem għandi bżonnu u nużah u niktbu bl-Ingliż, nħallih bl-Ingliż. It-tieni stadju, x'inhu? Tieni stadju illi jekk jien għandi nom fejn fin jekk għandi break. U allura qed nitkellem fuq il-break tal-iskola, pereżempju, jew il-break tal-karozza. Nitkellmu fuq il-breakijiet tal-karozza. Emmu, għandi l-plural, breakijiet. Sewa, jekk jiena marru li l-breakijiet. Ekku, jekk jiena għandi l-plural li mhuwiex bit-tarf esse, mela break, breakijiet, source, sorsi, sewa jekk għandi kitla ktili. Plural miksur, plural sħiħda, meta nkun għadu nistudjaw. Jekk għandi xi wieħed minn dal-plurali li mhuwiex esse, dak sa niktbu n-nom la Maltija, ħa niktbu bil-Malti. Sewa. Sewa, imma sa niktbu. Ġifieri breakijiet. Ekku. U break niktbu bil-Malti. Bil-Malti, veru ejjek. Mela sa nikteb break bil-Malti għax għandi l-plural tiegħu ijiet. Sewa. Mhux għax ngħid breakja jew breakjat. Di importanti li niftehmu fuqha. Qegħdin nagħmlu distinzjoni bejn il-verb u n-nom, bejn l-isem tal-ħaġa, n-nom, u l-isem tal-azzjoni li ta' dik il-ħaġa. Mela l-break u breakja, dawn sa nifirduhom. Ħanikteb in-nom la Maltija jekk il-plural tiegħu, meta jkolli ħafna minnu, qed jieħu plural li mhuwiex esse, għandi breakijiet f'dal-każ. Dak sa niktibhom la Maltija. Imbagħad it-tielet stadju tal-ħsieb u illi jekk allura hemm nomi li jieħdu l-esse, plural esse, l-ewwel semmejt inti computers. Jekk għandi per eżempju alkohol, ma jieħux plural da. Alkohol. Hemmhekk jekk niġi nintaqa' ma' daw niġi fis-sitwazzjoni li nikteb għandi bżonn nikteb dal-kliem, dak għandi għażla. U qed inħallu l-għażla matura apposta ta' min sa jikteb biex ma nimponux. Tajjeb imma nagħtu gwida u fid-deċiżjonijiet nejn qegħdin nagħtu gwida. Qegħdin ngħidu hemm kelma u kelma. Jekk għandek alkohol, wis probabbli hija bidla minima li ħatar, għandek dik lejx ħataqtala rasa, is-si ħassir k, u allura forsi tażżarda tħalli tiktibha la Maltija dik. Imma jekk għandek nagħmlu mod fejn fin. Saffar offside f'kuntest tal-isports. Offside l-ewwel ħaġa hija kelma komposta mela dik diġà bil-fors sanħalluha bl-Ingliż. Bl-Ingliż. Jekk għandek pereżempju foundation. Sa hawnhekk foundation qed nitkellem mhux fuq organizzazzjoni. Jew fondazzjoni, jew inkella foundation għal makeup. Għall-irtok. Ekku. Dik jekk sa niktibha la Maltija, wis probabbli ħadd tinbidel ħafna. Viżwalment sa nara differenti minn kif jien imdorri nara fl-oriġinal. U allura hemmhekk nissuġġerixxu illi bil-ħsieb liberu ta' minn ħaj jikteb imma kawtel għal daw l-affarijiet, attent għal daw l-affarijiet, jaraf jażel bejn kelma u oħra. Allura ħantik eżempji ta' kliem illi nużaw aktar f'kol kemm aħna. Għax per eżempju l-foundation għaw min juża, u għaw min ma jużawix, jisalli għallu mużajni għatnej li aħna, ma s-soltu ma nużaw. Kelli nużaw. Imma roundabout per eżempju, hija kelma komposta. Roundabout kelma komposta, prosit, qed tagħmel test li lek innifsek inti jew. Roundabout kelma komposta mela se tħalliha bl-Ingliż. Online kelma komposta wkoll, se tħalliha bl-Ingliż ukoll. U futbol. Futbol. Illi s-sadrajna narawa bħala kelma sħiħa, ma fil-verità hija komposta l-eroq tagħha. Ekku, futbol insertajt iċ-ċumbajt eċċezzjoni, għax fid-deċiżjoni tnej hemm eċċezzjoni waħda fuq il-kliem kompost li hija futbol, għax hemm dorrin narawha pjuttost stabilita fil-lingwa, u allura dik hemm eċċezzjoni għalija li tista' titħalla bl-Ingliż, tista' tinkiteb la Maltija. Imma nistgħu nikbu bl-Ingliż. Tista' tiktebha bl-Ingliż. Ħalli l-ewwel wieħed vera nobos nara fuq u t biqol. U mbagħad volleyball imma le rridu nikbuha bl-Ingliż. Ġifieri naħseb illi kulħadd. Jekk ngħidlek pereżempju Jean Claude, tiċċarġja, kif se tiktibha? Tiċċarġja l-mobile. L-aħjar illi għandek tagħmel huwa tgħid mela inti għandek charger. Il-plural jiġi blesse, chargers, għalix mux charges siet. Ekku. U allura titċarġja, f'dak il-kas, tinkiteb la Maltija. Il-verb ħanifirduh minnu, titċarġja se tiktebha la Maltija, ċarġu charger, la għandi lesse, chargers, għandi għażla. Jew ħaniktebha il-singolar u l-plural la Maltija, jew il-singolar u l-plural l-Angliża u nkun konsistenti fil-kitba li qed nikteb. Imma l-verb tiktbu bil-Malti. Il-verb tiktbu dejjem bil-Malti.
Inti l-ewwel semmejt il-korsif jew il-virgoletti. Iva. Id-deċiżjonijiet nej qegħdin jgħidu li ma timmarka xejn. Tibqa' Ġifieri dej. jekk iva, jekk ħatikteb l-Angliża ħatibqa' dej, naturalment ħattużaħ l-Angliża għax għandek Ekku. bżonnu, imma qed ngħidu li f'ċerti kodba ta' tfal żgħar ta' snin bikrin jistgħu jitfixklu. U allura f'dak il-kuntest partikolari biss limitat ħafna nista' nuża l-korsif u l-virgoletti għal hemmhekk biss għal kodba ta' tfal ċkejknin biss. Aħna l-ħin kompletament skadinna xi ftit minuti fadalli naf li huwa soġġett favorit tagħna u allura nistgħu nibqgħu għaddejjin, però naf li kellek appell x'tagħmel. Iva, bħalissa fetħu l-applikazzjonijiet għal kors fil-qari tal-provi bil-Malti, kors li qed tissegwih inti stess Ekku. bħalissa hemm marak fejnu. Dak huwa Ara kemm jien attent. ritratt li ħadna fil-klassi. Kemm jien attent imma Huwa kors għal dawk kollha li jixtiequ jtejbu l-kitba tagħhom bil-Malti. Kors ta' sena l-Università fil-livell 5, MQF 5, jiftaħ fi frar u jerġa' jagħlaq naturalment l-atwil sena fi frar tal-2020. Sewa. L-applikazzjonijiet huma miftuħin bħalissa, tista' tapplika jistgħu japplikaw it-telespettaturi għalih mis-sit elettroniku tal-Università, miftuħin sal-11 ta' Jannar illi ġej. Dak kollha li jixtiequ aktar tarif hemm hemmhekk fuq dak l-istampa li qed naraw bħalissa id-dettalji minn fejn jistgħu jiksbu aktar tarif fuq dan il-kors. Minnaħa tad-Dipartiment tal-Malti żgur ikunu qegħdin jigwidawkom u m'hemmx iprem milli jkollok din id-doża li provajna ntuha b'mod konċis Ekku, ħafna. daqsxejn malajr. Imma li wieħed jista' jiffoka u jispeċjalizza aktar fuq il-sienu stess bla dubju ta' xejn huwa investiment jiena ngħid mhux biss għal kwistjoni ta' talim imma anke l-identità għaliex wara kollox aħna rridu nkunu l-ambaxxaturi ta' dak illi ilu jinġar ara l-Ilsien Malti kemm ilu għaddej u minkejja ċ-ċokon tagħna hija bid-differenza ta' pajjiżi membri oħrajn, pereżempju tal-Unjoni Ewropea, aħna l-Ilsien tagħna huwa lingwa uffiċjali ukoll Ewropea. Importanti li ngħadduh l-tfal u l-tfal ta' tfal, in-nanniet u n-neputijiet li nkellmuhom bil-Malti ukoll ħalli jgħaddi għal ġenerazzjonijiet iż-żgħar. Magħhom inżid ukoll il-qraba u l-ħbieb illi nistedinhom ikomplu jsegwuna wara dat telebeħ. Grazzi.